Inkompetenza fl-aqwa tagħha. Is-swatar sar diżastru sħiħ. Ħassejtni qed nilab Pac-Man mitluf f'labirint. Dawn huma biss ftit mill-kummenti tal-Karkariżi li joqogħdu fl-inħawi tas-swatar wara li din iż-żona sfat mill-quta minn kaos sħiħ ta' trabijiet bla koordinazzjoni. Dan kawża ta' xogħlijiet infrastrutturali li qed isiru minn diversi entitajiet tal-gvern f'diversi toroq fl-inħawi li waslu għal nuqqas ta' aċċess u frustrazzjoni kbira fost il-familji. Waħda mit-toroq li tinsab mill-quta direttament hija triq ta' Paris li bħalissa hija kompletament magħluqa minħabba xogħlijiet li qed isiru mill-Lena Malta. Għalkemm intqal li r-residenti jistgħu jagħmlu użu minn triq Fonzu Marija Galja biex jaċċessaw din iż-żona mill-parti t'isfel, din ukoll tinsab magħluqa. Dan ħalla lir-residenti kostretti jsuqu f'toroq one way biex joħorġu mid-dar u jmorru għax-xogħol u bekk jirriskjaw li jkunu involuti f'inċident jew li jaqalgħu multa. Apparti dan qed isiru wkoll xogħlijiet mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-ilma f'toroq oħra bħal triq Olaf Golxer u triq Lorenzo Gatt wara li ċediet il-wiċċ ta' triq waqt li kienu għaddejjin xogħlijiet taħt l-art. Dawn ix-xogħlijiet ġew deskritti bħala ta' emerġenza iżda l-impatt tagħhom fuq il-komunità huwa kbir. Ir-residenti taż-żona ilhom xhur sħaħ jgħixu fit-trabijiet b'nuqqas ta' parkeġġ u konfużjoni totali kif wieħed jista' jasal sad-dar. Ħafna residenti spiċċaw jiktbu fuq il-midja soċjali sabiex jesprimu il-frustrazzjoni u r-rabja tagħhom għall-gvern minħabba s-sitwazzjoni diżastruża li bħalissa qed jgħixu fiha. Buħud stqarrew li qed jikkunsidraw ibiħħu darhom u jitilqu mis-swatar għal kollox. Ħafna jqisu li dan kollu huwa riżultat ta' nuqqas ta' koordinazzjoni ċentrali u komunikazzjoni min-naħa tal-gvern li ma tax widen. Lanqas għall-appelli ripetuti tal-Kunsill Lokali ta' Birkirkara bi Transport Malta spiċċat farfar din il-kriżi fuq il-Kunsill. Sallum ma ġie ppreżentat l-ebda pjan komprensiv dwar kif se jiġu indirizzati dawn il-problemi u r-residenti qed jinsistu li din is-sitwazzjoni ma tistax tkompli sejra hekk. Boħrajn qalu li se jispiċċaw jinżlu fit-toroq jipprotestaw biex forsi jingħataw widen mill-Ministri u l-Gvern. Min-naħa tiegħu il-Kunsill Lokali qed jagħmel pressjoni diretta fuq l-entitajiet governattivi biex dan il-kaos jiġi indirizzat u jibda proċess ta' koordinazzjoni effettiv fejn l-interess tal-komunità jingħata tassew priorità.